Dan huwa Big Brother. TVM News jekk jogħġbok idħol fid-diary room. Wara 3 xhur ta' ferħ, biki, argumenti u ħafna sorpriżi, il-lejla l-finali tal-ewwel edizzjoni ta' Big Brother Malta li xandret fuq TVM tiġi fit-tmiema. Fil-finali l-lejla wieħed mit-3 finalisti irġiel li fadal fid-dar ta' Big Brother se joħroġ bħala rebbieħ b'aktar minn 40,000 euro fil-but. Programm li kif qalilna Mark Grech, wieħed mill-produtturi eżekuttivi, ħalla impatt kbir fuq il-pubbliku tant li għal eluf ta' telespettaturi sar it-tieni dar tagħhom. Fil-fatt, mhux biss kienu jistennew il-programm tal-ħadd, iżda eluf minnhom kienu jsegwuh online fuq tvmi.mt. Affaxxinatni hija mhux in-numri biss li kellna fuq it-televiżjoni kif ukoll fuq il-medja soċjali kienu numri fenomenali u kisru kull rekord ta' kull programm anke tagħna stess. Imma l-fatt li daħħalna kunċett ġdid ta' programm li qiegħed hemmhekk 24 siegħa kuljum 7 ijiem fil-ġimgħa. Dik ovvjament daħlitna f'dinja ġdida fejn in-nies ħassewhom parti mill-produzzjoni u l-poplu kien parti mill-produzzjoni. Ġifieri mingħajr ma jaf, forsi probabbli dar l-aħħar sar jaf, il-poplu kien parti mill-produzzjoni. Dik hija xi ħaġa li fl-istaġun li jmiss kellha jrid isir fis-sena li ġejja ħankunu qegħdin namplifikaw fuqha. Grech qalma TVM News illi bis-suċċess miksub Big Brother Malta, il-produzzjoni qed ħares il-qudiem għal edizzjoni oħra s-sena d-dieħla. Jgħid li jinsab grat ukoll bl-ammont ta' reazzjonijiet li kienu jirċievu kuljum mingħand nies li jinsabu għaddejjin minn żmien diffiċli. Għandna nies li sfortunatament minħabba iċ-ċirkostanzi tal-ħajja ma jistgħux joħorġu minn ġodarhom u dal-programm u n-nies ta' dal-programm li kienu ġo dik id-dar kienu l-ikbar ħbieb ta' dawk in-nies. U dik hija xi ħaġa li timlini b'kuraġġ, timla l-kulħadd kuraġġ u jekk alla jrid inkomplu naħdmu fuq li diġà għandna. Il-lejla l-pubbliku se jkun jista' jagħti l-vot tiegħu għall-aħħar darba sabiex jażilu r-rebbieħ bejn Jay, Carl u Gabriel, l-aħħar 3 finalisti li baqgħu fid-dar. Wieħed minnhom se joħroġ bid-dar b'aktar minn 40,000 euro wara 3 xhur magħluqa bejn l-istess ħitan. Xhur li matulhom rajnihom f'ħafna mumenti sbieħ iżda xi żmien daqqiet anke żminijiet ta' sfidi psikoloġikament. ċaġa li vera impressjonatni hija kemm il-production ħadu ħsiebhom il-nies li kien hemm ġew. U dik naseb xi ħaġa li ħafna miegħi wkoll. Isu l-care li kien hemm kienet kostanti u ħatiqpa li huwa importanti ħafna x'issa ħajoħorġu. U rajnihom daw it-3 ijiem li għaddew ħin kollu jitkellmu fuq x'se jkun hemm barra, kif ħajiffaċċjaw in-nies hemm barra. Allura mhux biss waqt il-production kellhom bżonn u sabuha l-għajnuna, imma ħajsibuha wkoll meta joħorġu minn hawnhekk. L-edizzjoni ta' lejla mistennija tkun l-aktar waħda ċitanti bi 3 finalisti jistennew fuq xwik il-mument li nqara issem ir-rebbieħ minn Big Brother innifsu. Bħal dejjem it-telespettaturi mid-djar jistgħu jivvotaw għal finalist favorit tagħhom wara għal dawn l-aħħar xhur segwew biħġarhom lil partiċipanti kollha u dan qabel ma jintfgħu dwar tal-aktar dar popolari f'Malta bħalissa. TVM News għalissa daqshekk. Narawkom għat-tieni staġun.